Il-kumpanija Magro Brothers fix-Xewkija ħabbret investiment ta' 12 miljun u 500,000 euro sabiex tkun tista' tkabbar il-produzzjoni tagħha. Dan waqt żjara mill-Ministru għall-Għawdex u l-Ippjanar Clint Camilleri flimkien mal-Ministru għall-Ekonomija, l-Intrapriza u l-Proġetti Strateġiċi Silvio Schembri. Dan l-investiment mifrux fuq 4 snin sal-2028 se jkun maqsum fi 3 fażijiet biex titkabbar il-produzzjoni ta' Magro Brothers ta' table sauces li bħalissa huma esportati għal madwar 22 pajjiż Ewropew. Fis-stqarrija ġie spjegat li f'dawn l-aħħar snin il-kumpanija esperjenza tkabbir sostanzjali fl-esportazzjonijiet tagħha u laħqet il-kapaċità sħiħa tal-produzzjoni sal-2024. B'hekk l-investiment il-ġdid se joħloq ukoll il-ħtieġa ta' 15 il-technician speċjalizzat fost oħrajn. Barra minn hekk il-konsum tal-enerġija se jonqos u permezz ta' dan il-proċess il-konsumatur se jkun jista' wkoll jirriċikla l-fliexken hekk kif se jkunu 100% riċiklabbli. Għenna u koll biex nkunu iktar nimmodernizzaw l-infrastruttura attwali li għanna fil-fabrika tagħna u nkomplu nkunu iktar green u iktar aħjar fej għandu x'jaqsam recyclability tal-packaging tal-plastik, tal-fliexken, tal-table sauces, kif ukoll innaqsu mill-konsum ta' enerġija illi għanna bżonn bħalissa. Min-naħa tiegħu il-Ministru Silvio Schembri sostna kif dan l-investiment ħaddan il-prinċipji li bihom il-Gvern jipprattika l-politika tiegħu favur tkabbir ekonomiku. U dan l-investiment jolqod diversi punti li aħna din nimbuttaw bħala Gvern mill-aspett ta' politika ekonomika. Primarjament li rridu naraw il-kumpaniji tagħna ikomplu jikbru fl-esportazzjoni għax dik hija tip ta' attività li tkompli tkabbar il-pajjiż anke min-naħa ta' valur miżjud, però wkoll qed tagħmel dan b'rispett sħiħ lejn l-ambjent. Intant il-Ministru Clint Camilleri tenna sodisfazzjon tiegħu li l-Gvern qed ikompli inċentiva kumpaniji lokali, partikolarment dawk kawċin. Dan huwa ta' soddisfazzjon għal dan il-Gvern li jkompli inċentiva dan is-settur hekk importanti li jkompli inċentiva wkoll kumpaniji lokali f'dan il-każ anke għawċin sabiex ikomplu jiksbu suċċess, però aktar minn hekk ukoll ikomplu ikabbru l-ekonomija ġewwa il-Gżira.